Mela, għamlu weda li jneħħu l-VAT. Staqsejnijom x'ħaddaħlu minn floka. Zammew ħalqhom magħluqa. Rebħu l-elezzjoni. Għaddew ftit ġimgħat, kellna l-ewwel budget. Jidħlu 33 taxxa ġdida f'pajjiżna, taxxa ġdida f'pajjiżna. Għaliex? Għaliex? Għax kellhom diżastru. Jekk fl-1996-97 ippruvajtu solvu l-ħofra tal-flus billi daħħaltu 33 taxxa, inkluż taxxa fuq il-mediċini u taxxa fuq is-saħħa, taxxa fuq id-dranaġġ, taxxa fuq il-bibin tagħna, għandi jien id-dritt kollu illum ngħidlek u nistaqsik sa tagħmel l-istess ħaġa, sa jkollok iddaħħal taxxi oħrajn biex tagħmel tajjeb għal da sussidju li inti trid tagħti. Meta jiġu jgħiduli imma kif dal-gżira tagħkom, kif jista' jkun intom mix-xejn qed toħolqu dan kollu. Hemm ħafna raġunijiet, imma waħda minnhom hi għax iż-żgħażagħ tagħna nemmnu fihom, intuhom ir-riedni f'idejhom u jimxu l qudiem huma stess u jmexxu lil pajjiżna magħhom.